Mistoqsi minn Joseph Muscat biex jagħti d-dettalji dwar it-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni, il-ġimgħa l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma rridx iwieġeb. Ta' proprjetà. X'tifhem bija proprjetà? X'tifhem bija proprjetà? Issa fil-ġranet ġejjin nispjegaw nispjegaw għandek u hawnhekk tidħol ir-responsabilità. Hawnhekk tidħol ir-responsabilità. Il-kwistjoni hija dwar it-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni lill-ulied illi jirtu proprjetà mingħand il-ġenituri tagħhom li suppost kienet lesta biex taħdem mill-budget li tħabbar is-sena li għaddiet, jiġifieri 10 ġimgħat ilu. Waħda mill-miżuri importanti li ħabbarna li se jkunu parti mill-programm elettorali tagħna hija li nneħħu kompletament it-taxxa tas-suċċessjoni. Joseph Muscat staqsa lill-Prim Ministru biex jagħti d-dettalji preċiżi ta' din il-weda, iżda Lorenz Gonzi baqa' ma weġibx. Nixtieqek itwieġeb il-mistoqsija ċara ħafna. Prim Ministru, kun responsabbli taf li hemm ixxu ta' miljuni kbar. Ejt lin-nies ċaru tont jekk il-proposta skimpi ħafna li għamiltu fil-budget ispeċifika qed tgħid li t-taxxa tas-suċċessjoni ħadd tneħħija għad-dar residenzjali għal proprjetà waħda jew għall-estates kollha. Is-sibt filgħodu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi reġa' ddikjara mingħajr kif illi din it-taxxa se titneħħa kompletament. Il-ħadd mistoqsi mill-ġurnal The Sunday Times, il-Ministru Tonio Fenech iddikjara li din it-taxxa se titneħħa biss minn fuq il-proprjetajiet residenzjali. Dan ifisser li din it-taxxa mhux se titneħħa minn fuq kwalunkwe proprjetà jew donazzjoni oħra li l-ulied jistgħu jirtu mingħand il-ġenituri tagħhom. Mhux se titneħħa fost oħrajn fuq garaxxijiet, proprjetà ta' villeġġjatura, proprjetajiet kummerċjali u kwalunkwe donazzjoni oħra li l-ulied jistgħu jirtu mingħand il-ġenituri tagħhom.